Is-settur privat tas-saħħa f'pajjiżna jista' jkun pedina importanti biex togħla l-kwalità tas-servizz tas-saħħa f'Malta u Għawdex. Għal dan il-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delia li l-erba' żar l-isptar St. James f'Taslema, fejn fi kliemu stess kien impressjonat bl-iżvilupp li sar fl-aħħar snin. Il-poplu Malti jixraqlu aħjar u l-Gvern Malti bir-riżorsi li għandna jista' jkollu aħjar. Is-settur privat jista' jkun pedina importanti. Il-Gvern li jrid jagħmel fl-opinjoni li tagħna hi li jpoġġi bil-qiegħda, jiddikjara fejn irid imur, jara x'inhu l-pjan, joffri u jaqsam mal-stakeholders kollha dan il-pjan il-viżjoni għal Malta fil-futur. Adrian Delia nota kif dan l-isptar l-impjegati jidhru kuntenti u xprunati biex jaħdmu u joffru l-aħjar servizz anke għaliex it-tmexxija tal-isptar investit miljuni ta' euro fl-apparat mediku. Dan anke f'dak li għandu x'jaqsam mal-ikel fis-sptar fejn wieħed isib kċina tal-ogħla kwalità b'ikel frisku preparat fil-post stess minn kokkijiet professjonali. Adrian Delia kontrasta dan mal-aġir tal-Gvern li qed jippermetti li kumpaniji privati jagħmlu kummerċ minn fuq l-isptarijiet lokali beħ bejniethom b'referenza għal vitals. Meta 3 sptarijiet ta' pajjiżna setgħu ġew lura għand il-poplu jkun il-Gvern li għażel l-aqwa sita lihom. L-isptar St. James ukoll għall-qalb il-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delia hekk kif fih twildu wliedu. Adrian Delia kien akkumpanjat mit-tabib u l-kelliem tal-Partit Nazzjonalista għas-Saħħa Stephen Spiteri.